Il-bomba kienet għamlu blokka ta' linja bżewġ toqob ġo fija biex jidħlu pencil AA battery, mhux AA battery, AA batteries. Kella molla on one side u xismu jisu wire on the other side fejn jieħu mal-dana minn ġol blokka. Iż-żewġ mollol qed biex jimbuttaw il-batterija in place ħalli jkun hemm good contact. Min-naħa l-oħra kien hemm toqba żgħira fil-blokka on the side hekk. Labra x'ismu hawn? Tal-inxir? Pin hawn x'ismu? Paperclip. Paperclip. Miftuħa, imdaħla ġo fiha minn ġo daw iż-żewġ toqob li għaddu allura tru minn sajda n-noħra tal-blokka li kien qed iżommu il-contact milli jagħmel contact dal-pakkett. Dak il-pakkett kien embedded ġo splussiv li kien very powerful ukoll, kien però splussiv mhux bħal Semtex, imma kien splussiv li jintuża fil-barrieri. All right? U kollox kien ġo pakkett wieħed. TNT jiġi dak. TNT. No, mhux TNT kien. Leversoft kien jismu. Leversoft. Kien tip ta' splussiv b'ammonium nitrate u affarijiet oħra, ma kien qawwi ħafna. U l-esplosiv kien il-blokka poġġewa bil-esplosiv maħħa ġo jisu kaxxa tal-pinen, sewa ta' Parker per eżempju, Parker pens kien ikun jiġu kaxxi ta' walinek, u il-pin, il-parti ta' barra tal-pin, li tkun imdawra, għada, kweljata, imqabda bit-tape ma' wrapping paper. Meta, mbagħad kollox inpoġġi ġo envelope, indirizzat, u mibgħut bil-posta. Waħda kienet mibgħuta lill-Professor Grek, u l-oħra mibgħuta lil Ketkuti Karwana, tabib Ketkuti Karwana. Dik ta' Ketkuti Karwana xin ipprova jiftaħa, il-postman ħallilu hemmhekk ħall-mosta, xin ipprova jiftaħa induna li kien hemm xi ħaġa ħażina, tefaħħa fil-bitħa malajl, dik ma splodiċ. U minn hemmhekk nafu x'kienet tintuża għax dik il-blokka elevaw il-Pulizija Taljana minn għalija u kienu għamlu l-analisi fuqha. Dik ta' Karen Grek malli t-tifla malli l-missiera rċiva l-parcel id-dar. It-tifla marret tiġri kienet kemm ġejja mill-Ingilterra x'kienet skola l-Ingilterra. Marret tiġri hiju huwa Kevin biex jiftħu il-parcel, il-present, malli għattet il-wrapping paper. Ġibdet il-pin il-barra u splodit f'saqqa. Tajri tila sidira kollu. So, u għat li Kevin li kien daċċie il-bot, il-fragments laqtu l-għajneħ u kien batuħ l-Ingilterra x'kien he was ready, kważi kien les biex jitlef għajneħ u koll. Pero at least he was not killed. Mela, tlaqna?